Il-Pulizija konfermat li huwa Victor McKeon, il-vittma ta' delitt li seħħ f'Santa Lucia bil-katavru jinstab mill-uffiċjali tal-Pulizija fi 17 ta' Marzu illi għadda. Testijiet ta' DNA konfermaw li l-ġisem l-instab nhar it-tlieta f'appartament f'Misraħ Dorel f'Santa Lucia kien tal-Malti ta' 62 sena. Il-katavru ta' McKeon kien instab imgeżwer f'boros kbar tal-plastik fl-art tal-kamra tal-banju tal-appartament fejn kien jgħix hu stess. It-tlieta wara nofsinhar xi ġirien kienu ċemplu lill-pulizija wara illi kienet qed tinxtam rieħa qawwija ħierġa minn appartament fil-blokka tagħhom biex mal-wasla tagħhom il-pulizija sabu xena makabra. L-aħħar sqarrija tal-Pulizija tgħid li dwar il-kawża tal-mewt għadhom qed isiru l-eżamijiet forensiċi mill-esperti mqabbdin mill-qorti. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom attivi fil-waqt li għadha għaddejja wkoll it-tfittxija għall-allegat aggressur jew aggressuri. Il-vittma huwa l-istess raġel illi fil-11 ta' Awwissu tal-2017 kien ġie attakkat fonqu bil-lejl fl-istess appartament. Wara li kien għamel xi żmien l-isptar McKeon kien ġie rilaxxat.